Sal-aħħar tas-sena se tkun telet l-ewwel binja taċ-Ċentru tas-Saħħa Reġjonali Ċensu Mowran f'Raħal ġdid. Ix-xogħol fuqu issa daħal fid-9 xahar tiegħu u mistenni jibda xogħol ta' skavar wara li ġew aġġustati d-disinji tal-binja biex ikunu ppreservati żoni sensittivi illi nstabu wara li bdew ix-xogħlijiet. Dawn jinkludu shelter ta' żmien it-tieni gwerra dinjija u ġibjun tal-ilma. Il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Carmen Ċantar spjegat li l-proġett qed isir fuq medda 40 tomna art u l-Fondazzjoni ħadmet id fit mas-Sofrintendenza tal-Patrimonju Kulturali biex il-wilt storiku illi nstab jiġi preservat fil-waqt li x-xogħlijiet jibqgħu għaddejjin mingħajr ma ssir ħsara lis-sejbiet arkeoloġiċi. Bħalissa qed nagħmlu xogħlijiet u kważi wasalna fl-aħħar proċess tal-infurzar tal-ħajt ta' Schreiber. Qed naħsbu li aktar tard dan ix-xahar issa nibdew it-tħaffir ta' dan il-proġett. Il-ħsieb tagħna hu li sa Settembru jkollna l-ewwel livell li huwa level 9 li ħajintuża għal plant room imsaqqaf. Waqt żjara fuq il-post id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li dan iċ-ċentru se jkun mammar b'tamil ta' l-ogħla kwalità biex ikunu offruti aktar minn 25 servizz lil madwar 205,000 persuna li jgħixu fin-naħa t'isfel ta' Malta. Dan se jnaqqas il-pis fuq l-Isptar Mater Dei fid-dawl li se jkunu qed isiru saħansitra operazzjonijiet ħfief fiċ-ċentru stess. Da jfisser li fi żmien stipulat, fi żmien sentej, din naħa t'isfel ta' Malta jkollha ċentru tas-saħħa reġjonali li huwa mammar bl-aqwa tagħmir biex jipprovdi l-aqwa servizzi liċ-ċittadini ta' din in-naħa ta' Malta. Id-Deputat Prim Ministru kien akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzozzo Pardi li sostna li permezz ta' dan l-investiment ta' 33 miljun euro dan iċ-ċentru tas-saħħa se jkun qed itejjeb il-livell tgħixin tan-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.